ħin ukoll biex ninaqdu għal darbora flimkien ma' Paul John fejn ta' kull ġimgħa ikun magħna fil-programm naf li ħafna minnkom tkunu qegħdin tistennew biex se jgħidulna l-oroskopju għal dawn is-sabat ijiem li ġejjin, però apparti minn hekk dejjem nażlu wkoll suġġetti oħra. Insellimlek l-odwa tajba, namaste. Mela, il-ġenerali se jgħidulna l-istilet. Dil-ġimgħa speċjalment kif taf, kenna il-bidla minn Skorpju monna Sagittarius, ġifieri rbieraħ dejna Zodjaku ġdid, u Sagittarius hija Zodjaku li tik direzzjonijiet. Issa jew ħadieħu direzzjoni ġdida, jew se twaslek lejn direzzjoni. Kif tara, ngħidu aħna anke is-sajn tara jisa' bil-qaws, ġifieri hi qed tik direzzjoni sabiex inti taraf fejn hu l-aħjar li tasal, ovvjament. Sagittarius kważi i l-aħħar kważi stella jien il-waħat tas-sena. Allora dak li jkun jasal suppost lejn konklużjonijiet. Fil-fatt kellna wkoll qamar kwinta biex taqgħet ukoll, ġifieri kellna qamar kwinta. Beda dalej għandu sanar irħad. Dan huwa ta' Capricorn imma ġifieri qisu għandek kuntrast bejn Sagittarius u Capricorn, però ovvjament iż-Zodjaku huwa ta' Sagittarius. Ekku, mela ħanatu bidu bħal dejjem u nibdew mill-istilla ta' Aquarius naraw se tgħidilna. Mela, għall-Aquarius, pari li sejna tagħlek se tirrifjutah, però kun ċert li dak li inti tixtieq twettqu u jkun effettiv. Minn Aquarius issa se mmorru għall-istilla ta' Pisces. Jekk bħalissa tħossok qed titlef ċertu interess fil-madwar tiegħek tinkwetax. Din ivażi se tgħaddi, basta inti taraf. Aries. Sfida li ris għalejk kun preparat sew għaliha, għax din se sservi bħala eżami sabiex inti turi l-abilità tiegħek. Taurus. Timxix fuq dak li suġġerawlek, imma imxi fuq dak li inti vera tħoss ġewwa fik. Issa titemmen li trid tasal. Gemini. Madwarek għandek bosta ostakli, dan għandu aktar iqawwilek qalbek sabiex taraf kemm int kapaċi tkompli tavvanza fil-madwar tiegħek. U issa wasalna l-istilla ta' Cancer. Tkunx bla paċenzja għal dak li int qed tipprova ta' kwesta. Araf aktar sabiex dak li tixtieq jiġi kif tixtieq inti. Minn Cancer immorru issa l-istilla ta' Leo. Għalkemm tibża mingħajr l-imħabba u taraf li qisek mingħajr imħabba minn ti xejn, dan mhuwiex minnu. Ħejjilek sew għal meta jiġi l-waqt tal-prova. Virgo. Risaq żmien ta' direzzjoni, ilek taħseb sabiex finalment tasal għal forma ta' deċiżjoni. Issa huwa l-mument għal dan. Libra. Minħabba sitwazzjoni se jkollok taġġel id-deċiżjoni tiegħek. Però dan m'għandux iżommok milli taraf il-futur tiegħek. Skorpio. Huwa l-mument li tirregola aktar lilek innifsek. Taraf il-potenzjal tiegħek u dan sabiex inti tkun aktar ippreparata għal dak li ġej. Sagittarius. Ħsieb ta' mistrieħ ikun utli għadik. Wasal iż-żmien li titjieqaf tista' sabiex inti tkun tista' tirrifletti eżattament x'tixtieq. U issa wasalna l-aħħar stilla dik ta' Capricorn. Aħbar minn persuna ta' madwarek tkun sorpriża kbira, imma għalik dan se riseħ biex ipoġġik f'direzzjoni aktar tranquilla. U dawn kienu allura l-istilel se jgħidulna dawn il-seba' tiem illi ġejjin kif tindunaw hemm informazzjoni oħra marbuta ma' kull stilla li dak li jkun anke jista' jara fuq il-Facebook page tiegħek, għada jista' wkoll fuq il-gazzetta illum jerġa' jara bil-kwiet, dak li jkun forsi kont jieħu xi noti, però jiena minn hawnhekk bi pjaċir ukoll nixtieq illi ngħidu lit-telespettaturi u proser għaliex quddiemek qegħdin naraw tliet kotba. Illi dawn niftakar mill-ewwel programm kelli 12-3, it-tieni wieħed kellna TVAM u issa TVAM weekend. Din id-darba se jkun the seven mysterious tgħidilna narratives. Fil-fatt jiena kont sorpriż ukoll għax dan għamilux li ħareġ u għadu fil-fażi ta' kontratti u affarijietek, imma l-ġimgħa l-oħra kif fil-fatt tagħlek ġin nominat għall-aħjar ktieb. Fil-nominazzjonijiet tiegħu, ġifieri qiegħed innominat bħala. Ġa kellek ukoll xi darba. Fil-fatt l-ewwel wieħed is-sena l-oħra kien ukoll innominat, ġifieri kien innominat bħala għall-aħjar ktieb, però ovvjament il-bidu għadu hemmhekk, però jiena kont kuntent li ġi nnominat. Però dis-sena innominazzjoni skont kif ġejt marraf hija aktar b'saħħitha, ġifieri anke bħala ngħidu aħna pressjuha bl-Ingliż ingħata iktar għarfien.
Għaw minn ġili għajlek nipreferi naqra bl-Inglis mill-li bil-Malti. Jiri u koll anke għal minn. Fil-għadda kull-barranin jistaw jaqraw. Fil-fat, jina meta ħalex poġon l-espiritualista l-kważin biex kollu. Fil-fat, kif taf, jinko mort u ħriġt it-tieni edizzjoni tiegħu b'seba' rakkonti misterjużi. Mbagħad bajt nġi segwit u dew ikellmuni. Allura jafi ma tagħmlux bl-Ingliż. U fil-fatt dis-sena ħdimna fuqu biċċa xogħol iebsa u nnexxielna nagħmluh bl-Ingliż. Jien niftakar l-ewwel intervista tiegħek m'Albert Marshall fil-programm Lenti. Ġifieri meqra kemm ilu u tiskan bdejt kemm jgħaddi żmien. Eżatt, eżattament, kważi tliet snin hu ġifieri mill-ewwel wieħed tliet wieħed. U dana fil-fatt kif kont qed ngħidlek ukoll li qegħdin f'kuntratt ġifieri qed nistennew il-kundizzjonijiet ġifieri, però wis probabbli li f'April jiftaħ fis-suq Ingliż. Ekku wkoll. Ħa nitkellmu daqsxejn issa wkoll dwar inti semmejt li din il-book event li se ssir fil-Berġa ta' Kastilja, ġifiri dal-waqt fit-30. Eżatt, il-nominations, ġifiri l-event ta' nominations se tkun nhar il-ġimgħa, 30 ta' Novembru, ġewwa Kastilja, u hemmhekk ikun hemm imbagħad ir-riżultati ta' min jirbaħ. Ekku, minti partikolari, ġifiri. Iva, ma tantx sa fejna fin, ma tantx. Fis-sessjoni paranormali, ġifiri, però xorta, peress li hija ma tantx kittieba li daħlu għal. Il-nomination edha ma gruppi ħor ta' kittieba, ġifiri, issa mbagħad naraw ir-riżultat ta' ħafna. Cross fingers mela, jalla bħallum ġimgħa ikolna aħbarijiet żwieġ. Nagħmluk li jiena importanti li ġejt nominat. Eżatt, ġifieri għadni nibda għalija u għadġa pass kbir u suċċess, ġifieri. U r-rikonoxxament għax dan għadu għax ħareġ għalbejħa u Malta, ġifieri ġi rikonoxxut għadu għax. Bdejjem bih, ġifieri huwa. Aħna wkoll bħal dejjem nitkellmu dwar il-qamar li inti semmejt li wkoll li bih il-Capricorn full moon forsi. Dejjem ftit fid aħna nfehmu l-qamar hawn min, jiena pereżempju l-qamar jaffaxxinani. Illi u tibda tinduna u tara anke bħala l-attitudni donna meta jkun full moon, max iktar ikun hemm enerġija iktar. Mhux tkun nervuża imiktar donnok titlaffarijiet isiru malaj. Eżattament, ovvjament skont mill-liema jkun żodjaku ġej. Bħalissa jkun iktar ngħidu aħna l-bniedem iktar peġġa. Dan huwa qamar ta' Capricorn, Capricorn hija żodjaku naqxej ngħidulha aħna movimentata. Aggressiva, ma tantx ħobnu. Imma Capricorn hija żodjaku aggressiv. U nserta, ħireġ minn Sagittarius, jiġifieri Sagittarius iktar. Tamlek iktar ngħidu aħna kalm, sensittiv, imma Capricorn teġġek iktar. Mhux fil-fatt konna din nitkellmu għaliex jiena tħansib id-date of birth tiegħi, jien dejjem kurjuża insomma. Illi skont anke l-ġurnata data ta' twelid fi x'kien twilid, on that date itik il-qamar f'liema fażi. Eżattament. U hemmhekk joħroġ ukoll karatteristiċi ta' għandek erba' fażijiet, għandek in-new moon, għandek mbagħad għandek il-quarter, il-quarter li joħru għandek il-full moon. Jiġifieri jekk ikun hemm twelidejn ngħidu aħna new moon jew full moon, ovvjament l-oroskopju tiegħek ikun daqsxejn differenti minn taħt. Mela ħammur daqsxejn feluq snin issa aħna dejjem ukoll ta' kull ġimgħa ngħidu dawk li għandhom eluq sninhom, dawk li għadhom ħajjin u dawk li ħallewna. Fil-fatt ġimgħa d-dieħla Tina Turner kważi talaq 80, 79, Rita Ora 27, Roberto Mancini 54 u Ben Stiller 53. Kieku għadhom magħna Bruce Lee ħallina fil-73, Mark Twain kittib mill-aqwa ħallina fil-1910 u Sir Winston Churchill 65. Ekku, aħna bħal dejjem inkomplu nfakru lit-telespettaturi għal dawk li jixtiequ u li forsi tibatu e-mail personali, konfidenzjali, tistgħu tibatuha Paul John numru 13 u John JON@gmail.com, tistgħu titlu fil-Facebook u għadha wkoll infakkarkom illi fuq il-ġurnal illum tistgħu taraw bil-kwiet l-oroskopju. Jiena għax forsi nikkonkludu hawnhekk. Jiena nerġa' forsi jkun hemm kellna rispons qawwi fuq id-baħħir tal-ġimgħa l-oħra, ġifieri d-baħħir ukoll intlaqat. Fis-suġġetti li ġejjin, fil-rispons li ġejjin ħajkun hemm ix-xemat ovvjament ħallew impatt kbir, ġifieri ħankomplu fuq ix-xemat, speċjalment il-kulur tagħhom. U fuq id-baħħir ħanfhmu daqsxejn iżjed. Għax saqsew ħafna
Unna ġew nirrotonna għal kristalli. Ekku, għalhekk importanti l-telespettaturi jiktbunna jina li tistgħu tiktbu li wkoll anke tista' tibbotulna mistoqsijiet fuq il-Facebook page tagħna ta' TVAM Weekend u aħna kemm jista' jkun inwiġbukom malajr. Il-kumplament tal-weekend it-tajjeb. Namaste. Namaste. Però minn hawnhekk issa għal darba oħra se naqgħdu flimkien ma' Defni Kassar ħalli naraw flimkien x'qed jgħid.